Jiena Mark Vella, din hija l-ewwel darba li ħadd sehem fil-festival u nieħu gost ħafna ġejt mistieden u kienet esperjenza unika ħafna. Speċjalment il-laboratorju ta' traduzzjoni fejn iltqajt ma' diversi kittieba interessanti u għamilna xogħol siewi fejn traduċejna xogħlijiet ta' xulxin. Ġifieri wieħed jara mhux biss id-differenzi fil-kulturi, iżda anki l-affarijiet komuni għandna bejnietna li huma l-arti, l-letteratura, il-kitba, iżda anki l-gost li wieħed jiskopri kulturi ġodda u li jara xogħlu tradott tal-lingwi oħrajn u li anki l-letteratura Maltija u l-idjoma Maltija tiġi b'xi mod esportata f'kulturi oħra. Il-festival kien suċċess kbir. ħafna nies li qed joqorbu lejn il-letteratura u għalhekk prosit kbira lill inizjament f'din il-11 l-edizzjoni ta' dan il-festival tant importanti.